Raġel inħeles minn kull akkuża wara li 5 snin ilu kien mixli li kellu fil-pussess tiegħu kważi 8,000 pillola illegali. Fil-qorti kien instema kif meta l-ġuvni kellu 23 sena ġie Malta biex jistudja u wara dan huwa sar refuġjat. Intqal kif tul iż-żmien huwa kellu ħabib li joffrilu xogħol fejn jimporta il-karozzi mill-Olanda. Intqal li darba minnhom l-imputat xtaq imur lura l-Libja biex jara lil ommu u sieħbu qallu biex jieħu miegħu 3 fliexken biex jagħtihom lil ħuh fil-Libja. Lejlet it-titjira tiegħu l-imputat marbu ġibba biex jiġbor il-fliexken mingħand sieħbu li ma' fliexken suppost kienu mimlijin supplementi tal-proteina. Meta kien miexi fit-triq f'Buġibba huwa ġie mwaqqaf mill-pulizija li kellhom informazzjoni dwar ammont kbir ta' droga li kienu se jiġu trasferiti. Meta l-pulizija sabu l-pilloli fil-fliexken li kienu siġillati, l-imputat ċaħa kompletament li kien jaf xemm fihom. Fil-qorti intqal li l-imputat ma reżistix l-arrest dejjem ta' verżjoni tal-istorja konsistenti u kredibbli u ma gidibx fuq sieħbu biex jeħles mit-tort. Mara ta' 42 sena mit-Tajlandja nżammet arrestata wara li tresqet il-qorti akkużata b'importazzjoni u pussess ta' droga kannabis b'maniera indikattiva li ma kienx għall-użu personali tagħha. Ann Pierre deret quddiem il-maġistratjana Mikallef Safraġ u wieġbet mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrija. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Justine Grech talbet għall-ordni ta' friżar tal-assi tal-imputata bħalma jiġri f'kull każ ta' traffikar ta' droga. Din talba ġiet milquha mill-qorti. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest madankollu kien hawn li l-prosekuzzjoni oġġezzjonat e kif irrimarkat dwar is-serjetà ta' dan il-każ li l-investigazzjoni għadha għaddejja u kif Pierre m'għandix indirizz fiss. Bekk il-qorti ordnat li l-imputata tinżamm arrestata. Studenta 18-il sena minn San Juan u li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti tpoġġa fuq probation u fuq ordni ta' trattament għal 3 snin wara li ammetta li ġibet filmati ta' studenti oħra subien waqt li kienu qegħdin jużaw it-toilet. Il-prosekuzzjoni spjegat li fil-mobile tal-istudent insabu żewġ filmati li fihom jidhru żewġ studenti. Hija spjegat li rċevit ilment minn student ieħor li ra li l-akkużat jiġbed il-filmat mit-toilet taħdejn dak li kien fih. L-akkużat ammetta l-akkużi kollha miġjuba kontrih.